Din hija l-familja Healy, familja b'tifel wieħed illi għandu bżonnijiet speċjali. It-tlieta din il-familja xed esperjenza tal-biża' wara li t-tifel tagħhom, Clayton, waqaf gandot mola bniedem. Dak il-ħin missieru kien sejjer jixtri minn ġoħanut fil-waqt li t-tifel tiegħu kien sejjer anzitu. F'daqqa waħda jisma' lil xi ħadd jgħajjad illi waqa' tifel. Jiena mort u nsibu ġo ħofra u tant kien muġuħu u x'ismuhu illi bil-kemm stajt kif jgħidu stajt intellaw. Il-missier jirrakkonta x-xena li ra qudiem wiċċu wara li hu flimkien ma' persuna oħra tellaw lit-tifel. Meta tellajnieh, it-tifel kien tant beżan isu ma jafx ġara. Sibnilu id-dem niżel minn hawnhekk minn onqu, id-dem niżel minn wara widnejh u kull imkien imbenġer. Jiena kif rajtu hekk hu qed qisu l-bambin meta sawtuh ġie da t-tifel kienet reazzjoni ta' ommu ħadsejt ħafna għalih. Dan kien it-tieni inċident serju fi ftit ta' żmien konsegwenza tat-telqa u l-abbandun li hemm fuq ix-xatt ta' Bormla. Inċidenti simili anke jekk mhux daqshekk gravi qed ikunu rrappurtati ta' kuljum. Kollox konsegwenza tax-xogħlijiet li bdew sitt xhur ilu u ħodt minnhom tħallew nofs leħja bil-perikli esposti għal kulħadd. It-tifel rajtu jiena, wiċċu l-fuq u saqajh il-fuq imwaħħal, letteralment imwaħħal. Bajnieh mqabżin il-barra jrid jgħid xi ħaġa ma jistax. Tellajnieh u baqa' isu ma jafx xejqiet. Issa żoħ ta' 25 sena tirrakkonta illi dan l-inċident seta' kellu konsegwenzi ferm aktar gravi. Da seta' kien accident iktar ikraħ u milli hu minnu responsabbli jagħmel l-affarijiet sewwa biex ma jsirux iktar accidents u bħal daw. Kull marrit jiena li ma jerġux jiġru każijiet bħal da għax il-missier u t-trauma li għaddejt minnha jien nafa.